Ma nafx kont nagħmel mingħajrhom għaliex kieku kienet se tkun wisq aktar iebsa. Dan hu kliem Lucienne Montesin illi f'Settembru li għadda tilfet lil żewġha b'kanċer fl-għajnejn. It-tnejn kienu sabu l-appoġġ ta' Hospice Malta, sew mil-lat ta' kura u attività għal żewġha u anki servizzi ta' wens u dawk psikoloġiċi għal Lucienne. Huma mill-ewwel għax jiena kif kienu applikaw li sakemm wasalt id-dar kont ħadtu t-terapi mill-ewwel ċemplu li laqas il-ħaq tlajt it-taraġġ. Ġifieri huma mill-ewwel jikkuntattjaw ku jaraw x'jagħmlu, anke apparat kienu tawni u affarijiet. Psikoloġikament jgħinuk ħafna. Ma nafx kont nagħmel mingħajrhom għax kienet tkun ħajja iktar iebsa lija. Kollox il-koppja damet madwar 5 snin tibbenefika minn dawn is-servizzi u issa wara li żewġha ilu nieqes minn Settembru, Lucienne xorta għadha ssib wens fi kliem il-volontiera u l-ħaddiema soċjali tal-hospice. Kienu ċempluli anke social workers għax inti tgħaddi minn trauma wkoll. Kienet għandi t-tifel qed jagħmel l-eżamijiet, speċi moħħok fir-raġel, moħħok fit-tifel. Tgħaddi minn ħafna affarijiet ma tkunx qed tistennihom. Li speċi issa ħallina u bqajt insib is-support minn għandhom tgħinek ħafna. Il-chairperson ta' Hospice Malta Bernadette Bonici Kind qalet li kull xahar ikun hemm ma' 60 pazjent ġdid illi jitlob l-għajnuna tal-għaqda. Rentament ngħinu 1300 pazjent fis-sena. Jiżdiedu pazjenti fix-xahar bejn 60 u 70 pazjent ġdid fix-xahar. Jiġifieri huma numri tal-biża'. Apparti minn hekk għandna bżonn inkabru minħabba li qed jiżdiedu n-numri. Il-binja ta' St. Michael's Hospice li għalija Hospice Malta qed tiġbor fondi f'maratona li saret f'jum San Valentinu se tara li fost l-oħrajn il-pazjenti b'mart terminali jibqgħu jieħdu l-kura u t-terapija f'dan il-post ma' qrabathom. Kif spjega il-kap eżekuttiv kienet bil-proġett tagħna biex anke noffru servizzi iktar milli diġà qed nagħtu, iktar inkunu nistgħu nilħu pazjenti u familji kemm jista' jkun malajr. Biex kemm jista' jkun il-pazjent ma jbatix, il-familja tiegħu ma tbatix u ngħinuhom kif inkunu nistgħu mill-aħjar li nistgħu aħna dejjem. Il-maratona bl-imħabba naslu se tintemm f'nofs il-lejl u wieħed jista' jagħti id-donazzjoni tiegħu fuq dawn in-numri.